x'inhu mal-lodot li għandu membru parlamentari Ewropew biex itejjeb il-ħajja taċ-ċittadin Malti, Ewropew, eċetera, eċetera. Mela, parti l-fondi, naturalment li inti għandek fondi biex timpiega nies miegħek, inkluż esperti, biex inti, per eżempju, għandek naf il-problema tal-iklin. Li hemm l-asfalt, batching plant. Mela, inti taf li Malta jinskoprejt li l-era m'għandix fidea il-mezzi biex tkejjel it-tniġġis mill-asfalt. Itkejjel dak tuża l-kejl kienet tal-karozzi li dak il-particulate. Imma ma nafx tista' ġissiba dik forsi fil-Google tagħna. Li asfalt. Hemm xi artiklu partikolari dwar inkiteb xi artiklu dwar di jew xi ħaġa li Jien għamilt fuq Facebook eċċetera u nsejt x'isimhom hemm xi ħaġa jisimhom x'ismu l-particulate. Il-test li tisir għal dawn il-high carbonate jew ma nafx. Ma tistax tkejjilhom. Issa l-Ewropa għandha il-miżuri li titkejjel ta' dan it-tip ta' gass li joħroġ, eċetera. All right? Malta m'għandniex. Allura inti tista' hemmhekk you highlight the fact li dan it-tip ta' particulate jngħidulu li huwa perikolus għas-saħħa tan-nies, qiegħed jiġi propost. Għandek l-espert. Fil-grupp parlamentari għandek espert li jkun fuq dawn l-ixu. Ma dik kif tagħtejna, per eżempju, ngħidlu l-imqabba Malta iridu jibnu flyover. Tista' iridu jibnu batching plant. Tista' tarmac plant, asfalt. Tista' tgħidli jekk jogħġbok x'inhuma r-rekwiżiti għal asphalt plant fl-Ewropa. U jgħidlek ara titobdiet, tkun 10 km il-bot minn hawn, minn l-abitat. Malta 500 meters, fej għanna 10 km. Ir-realtà tqul li Malta. Mela, mbagħad inti taqbad dik l-informazzjoni u x'tagħmel biha. U nipprova napplika l-Malta. Aħna tinsix 80% mill-liġijiet tal-Ewropa huma Maltin. Aħna rridu nadottawhom daw. Tifhem? L-istess fuq affarijiet oħra. Jien naf kif tissiġi. Imma l-Ewropa ma tistax tisfurzana biex ngħidu speċa irridu nagħmlu l-enforcement irid ikun Malti. Irid ikun Malti, però inti minn naħa tiegħek tista' jekk qed nifhem sew. Mela, minn naħa tiegħek jekk forsi l-Gvern Malti mhux jiddeċidi, m'għandux l-esperti, inti tista' tingaġġa l-espert mill-Parlament Ewropew li għalek isma' da qed inneġġesek biex tkejlu tritek u aħna nafu mir-riċerka li għamilna madwar l-Ewropa li da aktar minn inqas minn kilometru l-bot, ma jiflax. U inti imbagħad għandek ħafna fuq xi għandi data xjentifika li jiena nista' niġi nagħmel press conference Malta, nabża lill-gazzetti u nqajjem l-opinjoni pubblika. U mbagħad il-Gvern Malti jrid jisma' u jiddeċiedi, imma jiena hekk m'għandix dawk l-esperti u m'għandix il-pagi u l-flus li jtuk biex inti tqabbadhom. Sewa. Ma tantx tista' nagħmilha. Mela tlaqna.